Għanja sħiħa miġbura f'sala waħda flimkien maqda bejn żewġ assoċjazzjonijiet. Dan kollu f'Wirja ta' Safar u fniek li tellet minn The Malta Cage Birds Association u The Malta All Breeds Rabbits Club b'ġuriji jaraw diversi fatturi ta' kull għasfur u fniek preżenti biex jażlu liema huma l-isbaħ u fl-aħjar kundizzjoni. Fis-sezzjoni tal-Wirja tal-għasafar, Net News kellem ma' wieħed mill-ġurija, Marko Mikallef, li passjoni sieħa spjega aktar dwar din il-Wirja. Din il-Wirja hawn madwar 640 għasfur. Bażikament hawn kanarini, l-iktar li hawn kanarini, u hawn ukoll xi finches exotics u European. Bħallum sar il-judging, kien hawn l-iktar li kien hawn judges Maltin, u kien hawn judge ukoll mill-Iskozja. Bażikament il-judge jara l-istandard ta' kull għasfur u l-iktar għasfur li joqrob lejn l-istandard jieħu l-ewwel post. U mbagħad dejjem hemm it-tieni u t-tielet post. Marko Mikallef qal li din it-tieni sena li din il-Wirja qed issir, Wirja li qed toffri żewġ tipi ta' safar. L-ewwel tip ta' sfur huma l-kanarini li l-ġurija qasmuhom f'sezzjonijiet skont il-kulur, skont il-frill u skont it-tip ta' razza tagħhom. Marko żied jgħid li madwar 500 sena ilu kien qabad kanarin u biż-żmien bdew ħerġin tipi differenti. Kompla li minkejja li wieħed jara rix li jkun jidher mhux f'postu, dan id-difett ħareġ bħala xi ħaġa tajba u sabiħa. It-tieni tip ta' sfur huma l-isponżuni li jinqasmu f'mutations u hybrids, Ewropej u eżotiċi. Min-naħa l-oħra fis-sezzjoni tal-fniek hemm 18 razza differenti u 67 fniek b'kollox. Is-segretarju tal-Kumitat Giselle Mikallef qaltilna li din il-Wirja tinqasam f'żewġ sezzjonijiet tal-fniek adulti u dawk ta' taħt il-5 snin. Giselle spjegat aktar dwar il-Wirja li tellet. Bħalissa għandna 18 razza differenti u għandna 67 sebbiti hawnhekk. U għandna l-pettingerja wkoll, kien hawn il-tfal ukoll ġo fiha. U l-judging għal-bestin show jitilgħu li ikun il-kundizzjoni qiegħda l-iktar waħda tkun nadifa, widnejn, kollox il-pil, konsisti il-fenek ikun perfett ngħidulu aħna. Il-ġurija ta' din il-Wirja tara diversi fatturi fosthom il-kundizzjoni tagħhom, il-fattizzi u l-indafa. Dawk preżenti qalu lil Net News li fost il-fniek preżenti hemm wieħed uniku għal Malta għax għandu widnejh kbar ħafna meta mqabbla ma' razzess ta' fniek oħra. Giselle Mikallef spjegat il-ħidma li saret biex setet tittella din il-Wirja. Rridu nippreparaw l-affarijiet, tindif, l-armar, nagħmlu laqat biex naraw kif ħan nagħmlu, nippjanaw. Hija reklamar forsi. Naraw il-membri minn ħajtella fniek u hekk. Il-Wirja li nżammet fil-kullett San Benedittu f'Ħall Kirkop bdiet is-Sibt u baqgħet sejra sal-Ħadd.